Il-Kamra tal-Kummerċ Maltija u dik tal-Kosovo iffirmaw Memorandum of Understanding ftehim li se jwassal biex iż-żewġ pajjiżi jaħdmu iżjed mill-qrib f'diversi oqsma fosthom it-turiżmu, it-teknoloġija tal-informatika, l-avjazzjoni u l-qasam tas-saħħa. Fil-preżenza tal-President ta' Malta u l-President tal-Kosovo, il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Anton Borg irrimarka li dan huwa bażi soda biex ir-relazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi tissaħħaħ. Niftehim jiftaħ l-ewwel triq huwa li aħna nsiru nafu xulxin aktar. X'huma l-possibiltajiet ta' business people mill-Kosovo jinvestu Malta u aħna biex ninvestu hemmhekk. Dik hija waħda mit-toroq. It-tieni triq hija x'tip ta' negozju ta' trade jista' jsir bejn żewġ pajjiżi. Anton Borg aċċenna s-suċċessi li kiseb pajjiżna f'dawn l-aħħar 3 snin, riżultat li ġab ir-reazzjoni taċ-Chairman tal-Kamra tal-Kummerċ tal-Kosovo Safet Gerkhalju li stqar li l-Kosovo jħares lejn pajjiżna bħala mudell ideali. We need to learn from best practice and to use model from Malta is something which is in function for future of Kosovo. We are trying to learn and to develop by seeing and communicating and also enforcing partnership and dialogue. Malta is a small state. We have maybe some lot of similar figures, and that's the reason why we need, because we are so small for big states in Europe. We can cooperate together. Il-Kosovo ddikjara lilu nnifsu indipendenti mis-Serbja fl-2008. Sallum il-ġurnata għadu jaħdem biex jibni relazzjonijiet ma' pajjiżi membri fl-Unjoni Ewropea u dan biex jgħinu l-ekonomija tal-pajjiż tqum fuq saqajja. Il-Kosovo għadu qed jistabilixxi l-potenzjal tiegħu għalhekk huwa żmien ideali biex negozjant Malti jesplora l-pajjiż. Il-Kosovo huwa pajjiż li għandu potenzjal għalina, huwa pajjiżi li għadhem ħafna xi żviluppat fih, allura dawn huma l-tip ta' pajjiżi li għandna bżonn li l-membri tagħna jżuru.